Skomdi uħu turtati oħrajn ħarbu milli jwieġbu li Net News jekk jaqblux il-President li jmiss għandi jkun ġej mill-kamp politiku oppost. Kompletament kontra kienet Helena Dalli li qaltilna li ma taqbilx ma dak li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista il-ħadd fir-Rabat u insistiet li nġibu din it-tweġiba. Għandi jabtit ma weġibkom, għax l-aħħar li tajtkom tweġiba. Ġibtu li diħla u għettu Helena Dalli ma weġbitnix. Għardin għandu tweġiba ma jgħu? Għandi tweġiba, imma jekk intkom ħataqtawa u ġibuni diħla u tajdu ma weġibtkomx, ma naħsibx li għandi. Uġibna nġibuk? Rġajt li xkietet għax kol testa li ma weġibkom. Taqbel mal-isqarijiet tal-kap tal-oppozizjoni li l-President li jmiss ikun ġej mill-kamp oppost? Le, ma naqbilx. Meta staqsejna lill-Prim Ministru f'konferma kemm huwa skomdu jitratta din it-tema u approva jdawwar il-kliem ta' Adrian Dalija. Taqbel ma l-istqarrija tal-kap tal-Oppożizzjoni li l-President li jmiss għandu jkun ġej mill-kamp oppost? Issa fenna fin il-kap tal-Oppożizzjoni għal President li jaqqat. Hawnhekk Muscat qarraq dan kien il-kliem eżatt ta' Adrian Dalija fir-Rabat. Hemm bżonn f'pajjiżna illi issa ma jkunx hemm President magħżul min-naħa partiġana laburista. Dan huwa moment fejn il-pajjiż għandu bżonn laqda. Dan huwa moment fejn il-pajjiż irrid jarmi u jinża il-firda. Jekk huwa minnu, jekk huwa vera li tħobb il-pajjiżek illi inti wkoll ma tridx il-firda. Għamel President illi jiġi mill-kamp oppost. Għati sinjal ta' għaqda lil pajjiżna. U barra l-Parlament, membri u deputati tal-Gvern deru konfużi b'ħafna ma jwiġbux jew iduru mal-lewża jew isefnu fin-nofs laqda. Taqbel mal-kap tal-Oppożizzjoni li l-President li jmiss għandu jkun mill-kamp oppost? Ja opinjoni tiegħu li wieħed irid jara, ovvjament hu d-deċiżjoni mhix tal-kap tal-Oppożizzjoni. Ovvjament il-President għandu jkun persuna li għad il-pajjiż kollu. Hemm proċess li wieħed jistenna li eventwalment jitħabbar l-isem tal-President tar-Repubblika. Jien naħseb il-President għandu jkun l-aqwa persuna li għandna naħtru sabiex ikun President. Kwistjoni tal-għadda mhix marbuta ma' liema kamp, minn liema kamp ikun ġej. Naħseb li dik hija prerogattiva tal-Prim Ministru jiena. Mhux kull President għaqad pajjiż. Id-deċiżjoni ttieħdet tal-President li jmiss? Naħseb li ħaġa importanti hija li l-President għandu jkun persuna li jaqgħad il-poplu. Li kull persuna li kien f'dak is-siġġoli tilfuq għal għandha tkun l-istess. Id-deċiżjoni għall-President li jmiss ittieħdet? Dak naħseb jena ta' naraw aktar qoddim. President li jmiss jkun ċittadin Malti li jirrappreżenta l-Malti nilgħu kollha. Taqbel mal-kap tal-Oppożizzjoni President li jmiss għandu jkun mill-kamp oppost? Naħseb illi m'hemm xejn ġdid din l-isqarrija. Ma naħsibx illi għandha tkun di xi ħaġa illi tippolitiċizzaw. Minnaħa tagħhom id-deputati mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista tkellmu b'vuċi waħda. Jien naħseb tkun ta' għaqda nazzjonali kieku il-Prim Ministru anke jirnexxielu jasal sawn. U jagħmel sens ħafna illi il-President li jmiss ikun ġej mill-kamp tal-Partit Nazzjonalista din id-darba. Għandha turi maturità politika, kif kien wera maturità politika Dr. Lawrence Gonzi meta kien Prim Ministru u kien appunta għal George Abela li kien ġej mill-kamp oppost. Naħseb illi iva m'hemm xejn ħażin li l-Prim Ministru mill-kliem jgħaddi għal fatti jekk verament jemmen fl-għaqda nazzjonali. Jiena wieħed minn dawk li insostni dan u dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni l-biraħ filgħodu huwa għalija frott ir-raġuni. Dan huwa ġest li kien għamlu għall-ewwel darba Lawrence Gonzi meta kien Prim Ministru u kien ħatar lil George Abela li kulħadd jaf li kien ġej mill-kamp Laburista. Kellu bżonn illi dak l-eżempju jintuża minn ħadd ieħor ukoll. Adrian Dalija l-ħadd qal li fġieħ laqda nazzjonali il-President il-ġdid ta' Repubblika m'għandux ikun mill-kamp Laburista, iżda l-Prim Ministru għandu jsegwi l-passi tal-aħħar Gvern Nazzjonalista li jażel President mill-kamp oppost biex ineħħi il-firda u jġib laqda fil-pajjiż.